L-istazzjon ONE qed ikompli jsaħħaħ l-impenn tiegħu favur ambjent aktar nadif u sostenibbli permezz ta' investiment ieħor kbir din id-darba fil-flotta tal-vetturi tal-kumpanija. Fil-fatt il-kumpanija nedit 4 vetturi ġodda elettriċi għall-operat ta' kuljum, inkluż dak minn one use. L-investiment u parti minn viżjoni aktar wiesa biex il-kumpanija tnaqqas drastikament it-tniġġis fl-operat bħala parti minn responsabbiltà korporattiva soċjali tagħha u qed tħaddan teknoloġiji aktar moderni u effiċjenti. Il-vetturi elettriċi qed jintużaw għal diversi ħidmiet operattivi, fosthom produzzjonijiet, trasport tal-istaff fiħdan il-Kamra tal-Aħbarijiet u attivitajiet relatati mal-medja. Fil-kummenti tiegħu lil One News waqt it-tnedija d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Saliba sostna li dan il-pass juri kif One Productions qed ħares lejn futur aktar sostenibbli fil-waqt li tibqa' tinvesti f'operat aktar effiċjenti u innovattiv. Qegħdin naraw investiment ieħor, investiment illi jirrifletti s-sostenibilità ambjentali għaliex fl-aħħar mill-aħħar din il-flotta ta' vetturi ta' 4 vetturi hija flotta sostenibbli għaliex tniġġes inqas imma wkoll hija xi ħaġa li fit-tul ħadd tkun qiegħda tgħin ukoll l-istazzjon tagħna sabiex finanzjarjament ikollna flotta taħlija inqas u aktar sostenibbli. U dan juri wkoll il-commitment tal-istazzjon tagħna mhux biss fl-operat fejn jidħlu l-produzzjonijiet fejn hemmhekk l-investiment ma qataqat sabiex l-istazzjon One jibqa' l-aktar stazzjon privat segwit u l-aqwa stazzjon privat illi għandna f'pajjiżna, imma wkoll fejn jidħol l-operat. Fejn jidħol l-operat il-mod kif nikkomunikaw b'teknoloġija ġdida llum flotta ta' 4 vetturi ġodda li ser jintużaw mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One u kif ukoll mit-timijiet ta' produzzjoni ta' One. U għażit jgħid li One Productions ilha tinvesti kontinwament kemm fit-teknoloġija kif ukoll fil-faċilitajiet tagħha bil-għan li tkompli ttejjeb il-kwalità tas-servizzi offruti u fl-istess ħin tikkontribwixxi għal futur aktar sostenibbli.